Minkejja li kellna staġun ta' festi mimli bil-ġranet sbieħ u xemxin qabża l-baħar f'dawn iż-żminijiet xorta titqies bħala ġennata minn ħafna. Iżda llum kienu ħafna li għamlu kuraġġ u mal-qraba jew fi gruppi ta' ħbieb iltaqgħu f'Taslima bil-Malji u x-Xugamani lesti biex jaqbżu l-baħar. Din fl-attività annwali hawn mal-Istrina, waħda mill-attivitajiet anċillari għall-Maratona Record li kellna l-għada tal-miliet. Kien il-President George Abela nnifsu li wara kentejn ta' apprezzament daq il-horn biex fetaħ il-katina ta' qabża waħda wara l-oħra fil-baħar. Kollox ipparteċipaw 247 persuna. L-iżgħar parteċipant kellha 11 sena u l-ikbar parteċipanti kellhom 76 sena. Apparti l-ksieħ din is-sena kien hemm il-komplikazzjoni tal-bram hekk kif il-baħar fuq naħa minnhom tal-puntun li kienu qed jaqbżu minnu n-nies kien miżgħud bil-bram. Ix tasab ħajkun kiesaħ ħafna? Ħafna min jaf. U l-bram? Il-bram qed nibża minnhom infatti qed nippjan kemm naqbes u nitla' mal-ewwel. Glorious, I'm from the north of England, so this is summertime swimming for me. Ifrusat. Ma tidraħ malaj. Insomma, mhux wis. L-ewwel darba? L-ewwel darba ta' illi biex tiġi sentejn ma' darba tajnija. Fternejna u t-sejju ħadna rankatura. Darba tiegħi. Dallum kien hemm daqsxejn waħda konserna ħabba li kien hawn il-bram, però kulħadd qed jaqbeż dik iż-żona fejn ġi klirjat mill-bram u m'għandux tkun problema ġifieri. Tkellimna wkoll mal-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Naraw li n-nies qegħdin kollox għaddej kif suppost kif inhu ppjanat tal-għajn wara xulxin li ma jqalalhom xejn. Oħrajn tkellmu magħna dwar l-aspett filantropiku tal-attività. Min jom, min jisfen gram jaqas nafnajda, min jinnaf jikkummedja mod, taħloq ħaġa li minn meta konna żgħar kien ikonna l-merti umuk. Illum hawn dal-attivitajiet kollha dejjem niġġalu xi ħadd jagħti xi ħaġa. Tista' ssir spiss anzi, fix-xitwax, xi ħaġa sabiħa u xi ħaġa tajba għal min m'għandux ukoll. Litejn, eżatt, kif qal Chris, hija xi ħaġa sabiħa u tagħmel xi ħaġa ta' barra mill-istaġun ukoll. Sport ukoll, għalis li. U l-bram? Sarras u Jibżgħu minn Chris u jifirdu. Imma minkejja li xi tnejn min-nies spiċċaw b'xi gidma ta' brama u anke kien hemm spiċċa l-baħar bi ħwejjeġ kollox bla maħsub, l-attività kienet suċċess kbir fejn b'kollox inġabru 10,000 euro li ser jingħaqdu mas-somma ta' 3.3 miljun euro tal-Istrina. Intant il-parteċipanti fost brokkiet ta' whisky biex jisfnu ftit il-medalja kommemorattiva li ngħatat lil kulħadd diġà bdew jiftehmu biex sena oħra jerġgħu jagħmluha. Min jaf, forsi dik id-darba magħhom ikun hemm inti wkoll.